Fl-aħħar dibattitu bejn il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Kap Nazzjonalista Adrian Delija qabel elezzjonijiet tas-Sibt li ġej, il-poplu seta' jara d-differenza bejn iż-żewġ mexxejja ewlenin. Prim Ministru mexxej b'viżjoni li dejjem jaħdem Malta f'qalbu. Aħna Malta f'qalbna il-ħin kollu. Aħna mhux parti minn Malta f'parti minn qalbna xi kultant jekk inkunux fil-gvern jew fl-oppożizzjoni, aħna Malta kollha f'qalbna kollha il-ħin kollu nħobbu. U kap li dejjem jara lil Malta bħala l-ar fl-Ewropa. Hija l-ar fl-Ewropa. Al kontrarju l-Prim Ministru Joseph Muscat stqar li huwa gburi b'pajjiżu u se jaħdem sabiex f'kull qasam inkunu l-aqwa fl-Ewropa. Il-kap tal-oppożizzjoni rid jagħmlilna kuraġġ billi qed jgħidilna kemm aħna ħażin bħala pajjiż. Aħna ħażin xejn, jien wiċċi minn quddiem ngħid li aħna l-aqwa fl-Ewropa u fejn għadna ma wasalniex li nkunu l-aqwa, se nkunu l-aqwa fl-Ewropa. Prim Ministru li jaħdem dejjem għall-għaqda u għall-interess nazzjonali. Aħna qed nitilqu mill-punt ta' prinċipju li dak li jaqadna u aktar b'saħħtu minn dak li jifridna. Firda li għedha fil-Partit Nazzjonalista, partit maqsum bejn il-fazzjoni tal-kap Adrian Delija u l-fazzjoni tal-ex-kap Simon Busuttil, bil-Prim Ministru li jmexxi partit maqut u partit li jaqbel miegħu. Ħawi ġeftit li qal Dr. Delija nkompli fil-mistoqsija tiegħek. Dr. Delija saqsini jekk naqbilx ma' Chris Fern. Jien għandi l-grazzja li naqbel ma' kull wieħed u waħda mill-Ministru u d-deputati tiegħi u ma jaqblu miegħi. Ma naħsibx li għandek l-istess lussu. Talent kbir. Li jgħidu eżatt bil-maqlub u taqbel magħhom it-tnejn. Ma tistax taqbel ma' kull wieħed u waħda minnhom u ma naħsibx li kull waħda wieħed minnhom jaqblu miegħek. Adrian Delija ma jridx li l-poplu jiġġudikah għax għalih dawn huma biss elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali. Dan anki jekk Adrian Delija provajt ċaħat id-dritt tal-vot lil 130,000 persuna fi 23 lokalità differenti, billi ma nominax biżżejjed kandidati għal kunsilli lokali, l-aktar fil-lokalitajiet tan-nofsinhar ta' Malta. Prim Ministru li ma jiddejjaqx li l-poplu jiġġudikah u f'dawn l-elezzjonijiet qiegħed jagħti l-għażla lill-poplu Malti sabiex jażel bejnu bejn Adrian Delija. U ma niddejjaq xejn li tkun għażla bejni u bejn il-kap tal-oppożizzjoni. Jien Prim Ministru li qed fit-tieni leġislatura tiegħi mat-tim tiegħi f'nofs din it-tieni leġislatura u ovvju li l-poplu ħajġġudikani, nemmen ukoll kap tal-oppożizzjoni qed jiffaċċja l-ewwel test elettorali tiegħu. X'inhi l-problema kieku mhijiex għażla bejni u bejnu x'qed niddibattu nagħmlu. Iżda fuq kollox il-Prim Ministru huwa kommess li jkompli jaħdem għal ġejjini ta' pajjiżna għax Malta hija f'qalbna. F'dan kollu din hija l-perspettiva tagħna għall-futur ta' pajjiż, imma fejn iridu nieħdu anke lil pajjiżna ġewwa l-Unjoni Ewropea. F'dan kollu jien nibqa' pożittiv u ottimist tal-pajjiżna għax Malta f'qalbna. Mal il-Prim Ministru li sen l-aħħar kelma f'dan id-dibattitu, il-Kap Nazzjonalista għamen bil-qiegħda u kellu 700 sena sakemm jitlaq il-barra mill-istudju. Delija għam bil-wieqa anke jekk il-preżentatur kien għadu għaddej bil-programm. Dr. Adrian Delija u il-Prim Ministru Dr. Joseph Muscat illum ħadu sem f'dan l-aħħar dibattitu organizzat mill-Awtorità tax-Xandir f'din l-iskeda ta' Xandir illi ttellet bħala parti mill-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Lilkom telespettaturi, grazzi tal-esegwejtu dan id-dibattitu, grazzi tal-esegwejtu x-xandiriet l-oħrajn kollha, infakkarkom jum il-votazzjoni nhar is-Sibt illi ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.